Il-Ministru Byron Camilleri farfar għal kollox fuq l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għal fatt li uffiċjal fih dan l-istess OPM fl-aħħar jiem iddeskriva l-aktar minn darba lill-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia bħala saħħara. Fl-aħħar jiem permezz ta' kitbietu Neville Gaffa, uffiċjal fih dan il-Customer Care tal-OPM, iddeskriva lill-ġurnalista bħala saħħara eżatt meta fl-aħħar jiem ġie mfakkaret minn anniversarju mill-eżekuzzjoni brutali li soffriet quddiem il-bib ta' dara. Wara il-Net News bat sensiela ta' domandi lill-OPM inkluż lill-Prim Ministru nnifsu Roberta Bela dwar dan id-diskors, staqsejna lill-Ministru Byron Camilleri x'jaħseb dwar dan, partikolarment jekk l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għandu x'jagħmel apoloġija la darba l-istess Gaffa issa jirrappreżenta lill-Gvern. Madankollu, il-Ministru Camilleri farfara fuq l-istess uffiċċju fl-istess waqt aċċenna wkoll għal uħud mill-kitbiet ta' Caruana Galizia daqs li kieku waħda tiġġustifika lill-oħra. Wara 8 snin li din il-mara sfortunatament inqatlet f'karozza bomba u għandek uffiċjal tal-OPM qed jgħajjar l-aktar minn darba f'kitbietu saħħara lil Daphne Caruana Galizia. Tikkundanna ħda l-aġir taħseb li huwa sow illi dat jirrappreżenta l-OPM fl-armela. Jiena nitkellem għalija nnifsi. Jien l-aġir tiegħi kulħadd jaf x'inhu u jien nitkellem b'rispett fuq kulħadd, sew jkunx fuq il-ħajjin u sew fuq il-mejtin. U ma naqbel qatt issa jew naħa jew oħra għaliex kien hemm drabi fejn ġiet sfortunatament Majra Daphne Caruana Galizia, kien hemm drabi fejn kienet istess li kienet anke pereżempju għamlet kliem li ma naqbilx miegħu fuq Dom Mintoff. Naħseb li s-soċjetà tagħna tista' tkun ħafna ħjar jekk kollha kemm aħna, mhux naħa jew oħra, kollha kemm aħna bħala soċjetà sħiħa nirrispettawna l-iktar il-xulxin. Imma bħal uffiċċju tal-Prim Ministru naħseb li għandu jsir apoloġija minħabba l-fatt li dan qed jirrappreżenta l-OPM. L-Uffiċċju tal-Prim Ministru ma sibx li għandu bżonn li sabiex nitkellem għalih, hemm l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li jitkellem. Lura fl-2021 fir-rapport tal-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju tal-ġurnalista, il-bord tal-inkjesta konkluda li l-Istat kien responsabbli għal dan il-qtil u li kellu jerfa' r-responsabilità tiegħu għaliex kien ħoloq atmosfera ta' impunità. Ingħad ukoll li l-Istat ma rafx ir-riskju reali fuq il-ħajja ta' Daphne Caruana Galizia u donnu 8 snin wara l-affarijiet ma nbidlu assolutament xejn. Dan hekk kif għad għandek rappreżentanti tal-Gvern Laburista illi għal-aktar minn darba ikkomplu jajru jikdbu diskors ta' mibeda fil-konfront ta' din il-mara anke wara mewta. Diskors meqjus bħala attakk dirett fuq il-ġurnaliżmu.